Ġie s-siġillat l-aħħar ftehim soċjali għas-sena 2023 bejn il-Ministeru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal ma' Salesiani ta' Don Bosco li jmexxu dar Osanna Pija u dar Mamma Margherita. Dan il-finanzjament mifrux fuq 3 snin se jkun ta' aktar minn €1,000,000. Dawn ir-residenzi jilqgħu fih danhom ġuventur ta' bejn 18 u l-25 sena li jkunu spiċċaw bla saqaf fuq rashom mingħajr assistenza u lanqas ma jkunu jistgħu jaffordjaw jgħixu b'mod indipendenti f'residenza privata. Għaldaqstant dawn iż-żewġ residenzi ħejju jippreparaw lil dawn iż-żgħażagħ sabiex b'mod gradwali jissaħħu u jitalmu jieħdu d-deċiżjonijiet f'waqthom filwaqt li jippjanaw il-finanzi tagħhom. Ħabbar dan il-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon waqt żjara li jagħmel f'waħda mir-residenzi flimkien ma' tmexxija tas-Salesiani f'Malta. Din l-għajnuna finanzjarja se tiggarantixxi s-servizzi ta' programmi offruti fuq bażi semi-indipendenti u jimxu skont l-esiġenzi tal-individwu. Aktar minn hekk se jingħata servizz ta' 14-il sodda f'dar Osanna Pija u 7 sodod f'dar Mamma Margherita. Li tagħmel ftehim għal darb'oħra mas-Salesiani biex ngħinu liż-żgħażagħ tagħna li jkollhom dik l-opportunità li jilħqu l-potenzjal tagħhom hija sabiħa wisq. Naħseb li mhux biss matul dan il-perjodu ma il-feeling li aħna nibqgħu dejjem ngħinu lil xulxin għandu jkun magħna s-sena kollha. Intant il-Ministru Michael Falzon ħabbar kif għas-sena d-dieħla hemm allokati €12,000,000 oħra sabiex jitkompla l-finanzjament ta' ftehimiet illi diġà hemm ma' diversi għaqdiet mhux governattivi. Ma' dawk eżistenti se jingħaqdu żewġ ftehimiet ġodda wieħed ma' Dar Kenna l-Saħtek u ieħor mal-Fondazzjoni Karl Vella. Minnaħa tiegħu Father Paul Spiteri spjega li permezz ta' taħriġ u ħidma kontinwa jkomplu jissaħħu l-emozzjonijiet u l-imġiba tal-ġuventur minħabba l-fatt li ħafna drabi jkunu affettwati b'mod negattiv b'dak kollu li jkun qed jiġri madwarhom. Spiteri tenna li lan aħari huwa li jaraw li kull żagħżugħ jintegra sew fil-komunità u jkun kapaċi jibni futur, familja u karriera f'dak li verament jixtieq. Naħdmu ħafna ma' żgħażagħ li manka forsi mwarbin fis-soċjetà u hija avveniment fejn komplu ngħinu naħdmu flimkien mal-gvern anke bajnuna finanzjarja biex inkomplu nagħmlu x-xogħol tagħna ngħinu l-minu batut.